Fis-7 xhur minn mindu l-Awtorità tal-Artijiet bdiet taħdem ġew indirizzati 1370 każ li jinkludu wkoll numru ta' applikazzjonijiet mit-8000 li ntirtu mill-passat. Sostna dan iċ-ċermen tal-Awtorità l-imħallef Emeritus Lino Farrugia Sacco f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha tħabbar li nhar it-Tnejn fil-Parlament se jiġi ppreżentat rapport tal-Awditur Intern. Rapport li jikkumplimenta l-iskrutinju tal-Awditur Ġenerali peress li dawn l-investigazzjonijiet isiru b'mod regolari, kif spjega l-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Carlo Mifsud. Mill-liġi joħroġ l-awditur tidħol f'diversi aspettattivi ta' dak li tagħmel l-awtorità. Pereżempju, l-awditur irid jara li kull transazzjoni li hija aktar minn 100,000 euro titgħaddi mingħand l-awditur u jiskrutinizza dik it-transazzjoni. Ma jfissirx l-affarijiet ikun saru ħażin, iżda tivvalida li dak l-affarijiet saru tajjeb. Min-naħa tagħha wkoll l-awditura tista' tirċievi wkoll complaints mingħand il-pubbliku. Tara wkoll u tirċievi ilmenti interni kemm il-bord, kemm is-CEO u anke minn kull uffiċjal li hawn fl-awtorità. U għalhekk nemmen li b'dan il-proċess qed isir iktar evalwazzjoni ta' transazzjonijiet u iktar trasparenza f'dak kollu li nagħmlu. Il-Ministru Jim Borg saħaq li din l-Awtorità issa għandha l-mekkaniżmi neċessarji sabiex tassigura li dak li għadda minnu d-Dipartiment tal-Artijiet ma jirrepetix ruħu. Tul din is-sena kien hemm 6 investigazzjonijiet tal-Awditur Intern Dr. Charlene Muscat li iktar minn nofshom ġew riferuti mill-Bord tal-Gvernaturi, waħda mill-Kap Eżekuttiv u oħra mill-pubbliku. Ħidma li tikkomplimenta wkoll dak li qed isir minn sezzjoni tal-infurzar. Il-Ministru Borg rikonoxxa li fadal xi tjieb bħall-aċċessibilità mhux biss għall-istat li fiha wasset l-applikazzjoni, iżda li wieħed ikun jista' jara b'mod aħjar l-applikazzjoni fiex tikkonsisti. Se jitkompla wkoll il-proċess ta' digitalizzazzjoni fejn il-fuq minn 250,000 file li jikkonsistu minn 25 miljun dokument se jkunu aċċessibbli online. Iva, l-għonet l-applikazzjonijiet online wieħed jista' jara dik kull applikazzjoni li daħlet, jiġri ma tarax tiegħek biss tista' tara l-applikazzjonijiet ta' kulħadd. U mbagħad għandek il-fatt li dawn l-applikazzjonijiet tara l-istatus tagħhom, jiġri inti tista' tidħol tiċċekkja kuljum u tara f'liema parti tal-proċess waslu. Li hemm ukoll huwa l-fatt li dawn qed jaġlu iktar għaliex meta inti qed titlob lill-applikant l-informazzjoni qed titolbu 3-4 affarijiet, dan ħajtihomlok dejjem mill-ewwel u mhux forsi bagħtlek ittra mbagħad toqgħod terġa' tibgħatlu lura tgħidlu tini iktar informazzjoni. Il-Ministru Borg saħaq li ċertu burokrazija trid tibqa' sabiex nissalvagwardjaw li l-art tal-poplu għandha tingħata b'responsabilità u trasparenza assoluta.